Għal sena oħra Miguel Mifsudet jagħmel maratona Bris il-Caritas, din id-darba ta' 160 km fit-trakka tal-Mediterranean College of Sport. U beda din l-sfida fi 11 ta' filgħodu fil-5 ta' April u mistennija ddum madwar 24 siegħa. 3 minuti biss qabel beda din l-sfida, Miguel u t-tim tiegħu qalu talba flimkien u għamlu minuta silenzju b'memorja għal Monsignor Victor Grech. Miguel qed jagħmel dawn il-ġirijiet Bris il-Caritas minħabba li fil-passat u kien għamel żmien ta' riabilitazzjoni fiċ-Ċentru Terapeutiku ta' San Blas biex jikseb ħajtu lura minn dipendenza ta' numru ta' snin fuq sustanza. Miguel Mifsud spjega dan f'kumment ma' Net News titqabel ma' beda l-sfida tiegħu. Tajjeb wieħed jgħid illi minn sena l sena tajjeb bħala bniedem jiena recovering addict ikolli objectives ġodda u anke goals li jiena naħdem għalihom tul is-sena kollha tista' tgħid u bekk inkunu qed iwasslu messaġġ ta' tagħmal dawk in-nies kollha li jkunu qegħdin hemm barra forsi li qataw qalbhom u qed niwasslu l-messaġġ li kollox jista' jkun u l-ħolm tiegħek jista' jsir realtà. Miguel spjega ma' wkoll għall-deċida li din is-sena jagħmel it-telliqa f'trakka minflok barra pas-sena l-oħra. Lan tagħha kien l-ewwel nett li nkunu kollha flimkien allura anke l-pubbliku iktar easy li jkun jista' jingħaqad magħna jagħti s-sapport tiegħu kemm jekk jagħmel xi dawra kif ukoll jiġi jagħti s-sapport tiegħu. Kif ukoll xtaqna li nagħmlu activities imdawri magħha dak li jkun seta' jġib il-klassi tiegħu ta' xi gym jew aerobics, allura stajna ntellu kollox flimkien. Għalkemm iċ-challenge hija ikbar li tagħmilha ġewwa permezz tad-dawri bla waqfin li ħajkolli nagħmel hawnhekk imma ċ-challenge hija parti minn dak kollu li jien għaddejt minnu u bekk qiegħed looking forward li nagħmilha hawnhekk ġewwa l-Mediterranean Sports College. U temm il-kumment tiegħu magħna billi jagħmel appell lil dawk li bħalissa qegħdin ibatu bħalma kienet ibati hu sabiex huma ma jaqtaw qalbhom qatt. Jiena l-ikbar appell li nixtieq ngħaddi huma dawk in-nies li bħalma kont qiegħed jiena bħal snin ta' qabel kont qiegħed tista' tgħid mal-art, jiġifieri kont tlift kollox illi minkejja li tkun tlift kollox id-dinja ma spiċċax hemmhekk kulħadd għandu ċans jerġa' jqum u jerġa' jiġġieled għal dak kollu li tilef. Jade England għal Net News.